Ir-raba' kapitlu Qalb miftuħa għad-dinja kollha. F'dan il-kapitlu il-Papa jsemmi ġesti konkreti li bihom ninfetħu għall-oħrajn. Fuq l-immigranti il-Papa Franġisku jgħid li l-attitudni tagħna lejhom għandha tkun miġbura f'erba' prinċipji li huma merħba, protezzjoni, promozzjoni u integrazzjoni. U wkoll isemmi azzjonijiet konkreti li għandhom jittieħdu, bħal pereżempju li wieħed jingħata għajnuna konsulari adegwata, li wieħed ikollu jett iżomm id-dokumenti personali tiegħu, li wieħed ikollu aċċess għas-sistema ta' ġustizzja, il-possibilità li wieħed jiftaħ kont tal-bank u li jkollu garanzija għal minimu biex jgħix, li jiġu protetti l-minuri u li jingħataw aċċess għall-edukazzjoni, li anke jiġu provduti programmi temporani ta' ħarsien u care, li wieħed jiġi garantit il-libertà reliġjuża, li nippromuovu l-integrazzjoni fis-soċjetà, li jingħata is-sapport neċessarju biex jingħaqdu l-familji, mhux kif rajna anke wkoll f'ċertu pajjiżi li l-familji jinfirdu minn xulxin. Imma Franġisku jsemmi pass importanti u jinnota wkoll li biex dan iseħħ hemm ukoll bżonn tal-preparazzjoni tal-komunitajiet tagħna għal proċess ta' integrazzjoni. Integrazzjoni ma taqax mis-sema. U Franġisku jgħid li għandna bżonn il-paċenzja u l-fiduċja li huma parti integrali minn dan il-proċess. Il-Papa jisħaq biex aħna niftħu l-orizzonti tagħna. Irridu nkunu konxi u dini frażi qawwija f'din l-enċiklika li jew kulħadd ikun salvat ma' xulxin jew ħadd ma jkun salv. Ma nistgħux ngħidu li ċertu partijiet fid-dinja qed ibatu minn dak il-faqar li xekkel in-nies, imma rridu naraw li l-pajjiżi kollha jiżviluppaw ma' xulxin, li kulħadd jiżviluppa b'mod sħiħ, kemm fis-soċjetà u kemm b'mod globali. Ma nistgħux nibqgħu għal dik li l-Papa jsejjaħ indifferenza globalizzata, imma dak li jiġri f'pajjiżna irid jaffettwa wkoll dak li jiġri f'pajjiżi oħrajn. F'dawn il-każijiet il-bidla mhux se tiġi jekk aħna nkunu qed nistennew xi ħaġa lura. Imma dak li animana għandha tkun il-fraternità gratwita li tagħmel mingħajr ma tistenna xejn lura. Din il-fraternità gratwita għandha tanimana biex aħna nħobbu wkoll lil pajjiżna bil-kultura u t-tradizzjonijiet tiegħu. Il-laqgħa tal-barrani li jiġi fix-xtutna u l-imħabba l-pajjiżna ma jmorrux kontra xulxin. M'hemm xejn x'nitilfu, imma x'niggwadanjaw b'din l-attitudni. L-iżolament mibni fuq il-biża' u n-nuqqas ta' fiduċja jista' biss ifaqarna. Illum il-Papa jgħid l-ebda stat ma jista' jiżgura l-ġid komuni tan-nies tiegħu jekk jibqa' iżolat. U għalhekk in-neċessità tas-solidarjetà u l-fraternità ma' xulxin.